Il-minuta tibda issa. Francesca Spiteri, direttur artistiku. Il-Kettle Club. Qed nippruvaw nibnu komunità fejn nies li għandhom l-istess gosti, speċjalment tal-arti tal-teatru mużikali, biex naqdu kollha f'kamera waħda. Dak il-bilanċ bejn talent ġdid u talent veteran fejn dawn jistgħu jitħaltu flimkien u anke jgħinu xulxin l-esperjenzi tagħhom. Xi tfisser għalik li tkun fuq il-park? Huwa mument fejn inti tista' tinsa l-problemi tiegħek għal dawk is-satejn u tkun persuna oħra. U minn hemmhekk anke tinbena dan is-sens ta' familja ta' nies talenti kbar qed jaħdmu flimkien. Sempre Viva, xi tfisser? Sempre Viva huwa fil-fatt musical oriġinali ser jintwera fl-aħħar ta' Ġunju ta' din is-sena. Il-kelma Sempre Viva tfisser il-fjura li ma tmut qatt biha qed nuru anke it-tema ta' il-musical, żbuħija tal-ħajja u żbuħija tal-mewt. U kieku kellek tagħti parri lilek innifsek meta kont iżgħar? Taqta' qalbek qatt.